Il-budget tas-sena 2015 intlaqgħu wkoll mill-imsieħba soċjali f'Għawdex. Fost oħrajn il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija Michael Grech esprima sodisfazzjon għal fatt li jidher li qed javvanza sew ix-xogħol fuq skola medika f'Għawdex. Aħna naħsbu li l-biċċa xogħol tal-medical school għandha tkun xi ħaġa li ħajkollha ripple effects tajjeb fuq l-ekonomija għaliex hija xi ħaġa li hija kontinwa, hemm ħafna value added ġo fiha. U tista' tkun ta' showcase li nistgħu nużawha għal affarijiet oħrajn simili ma' investituri barranin li ħarsu lejn Malta bħala post fejn jinvestu. Michael Grech tenna li kollox ma kollox dan kien budget pożittiv. Jiena naħseb li kien budget tajjeb, ovvjament ikun hemm ċerti affarijiet li wieħed ikun jixtieq li ma jarawhomx. Bħal pereżempju iż-żieda fuq il-prezz tal-fis fuq is-swimming pool. Huma affarijiet li ovvjament wieħed ikun jixtieq li jista' jkun jellem minnhom, imma ovvjament wieħed jifhem ukoll li l-gvern ukoll irid jibbilanċja d-dħul il-ħux tiegħu u mhix imkien il-flus ukoll jkunu jiġu. Apparti li jkunu ġejjin ukoll mitkabbir li l-gvern ikun qed jantiċipa. Kien pożittiv ukoll Joe Muscat mill-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Awċija. Aħna lilna dan huwa budget li huwa investiment fl-infrastruttura kif ukoll fir-riżorsa umana fis-settur turistiku Awċi. Muscat tenna li t-turiżmu f'Għawdex għandu diversi aspetti u dan il-budget jaħseb li jindirizzhom. Jiena naħseb li il-miżuri kollha huma immirati biex jgħinu lit-turiżmu f'Għawdex. Ovvjament it-turiżmu għandu ħafna uċuħ. Jidher li s-sidien tal-lukandi f'Għawdex kienu qed jistennew ukoll ir-roħs fit-tariffi tal-enerġija. Ovvjament kull budget ikollu l-aspetti pożittivi u aspetti inqas pożittivi. Però b'mod ġenerali s-settur jidher li huwa rikonoxxenti lejn dan il-budget fis-sens li hemm diversi miżuri fosthom il-miżura anke tal-riduzzjoni tal-dawlu l-ilma li din ukoll naħseb li se tkun miżura li se tgħin anke l-istabbilimenti turistiċi Awċi.